Fl-2021 se jibdew l-ewwel testijiet fuq l-ewwel sistema ta' blockchain brabta mal-adozzjonijiet f'pajjiżna. Tħabbar dan waqt konferenza stampa li saret il-ġimgħa filgħodu fejn il-kap eżekuttiv tal-Awtorità dwar l-istandards tal-ħarsien soċjali Matthew Vella sostna li permezz ta' din it-teknoloġija koppji Maltin se jbenefikaw minn sistema aktar effiċjenti li tnaqqas il-burokrazija fil-proċess tal-adozzjoni. Ħafna drabi l-koppji jgħidulna qed inħossuna mitlufin. Bl-aċċess ta' din is-sistema kulħadd ikun jaf min imissu jagħmel l-intervent, anke awtoritajiet barranin. Mela jekk aħna nkunu qed nistennew ċertu dokumenti mediċi minn central authorities jew minn sptarijiet ta' pajjiżi oħrajn, daw ser ikunu qegħdin japplowdjaw huma stess id-dokument u jkun qed jiġi vvettjat mill-awtoritajiet Maltin. Fil-waqt li permezz ta' din is-sistema se tiġi żgurata s-sigurtà kontra proċessi illiċiti e kif se timxi ma' rakkomandazzjonijiet tal-Konvenzjoni Hague li titratta dwar l-aspetti ċivili internazzjonali dwar il-ħtif ta' tfal. Il-blockchain ser tkun miktuba bi proċess skont dawn il-konvenzjonijiet u skont il-liġijiet ta' Malta u bekk inserħu ras il-koppji Maltin u anke koppji li jkunu qed jadottaw minn Malta li l-proċess tal-adozzjoni kun wieħed trasparenti u skont il-liġijiet. Il-kap eżekuttiv sostna wkoll li permezz tal-blockchain aktar pajjiżi huma interessati li jissieħbu ma' Malta. Fil-waqt li fi stadju aktar il-qudiem din is-sistema ser tkun qed tintuża wkoll għal adozzjonijiet lokali. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Clayton Bartolo semma kif il-blockchain se tkun qed tagħti serħan il-moħħ lil koppji li jkunu għaddejjin minn żmien diffiċli. Fl-aħħar mill-aħħar dan kol qegħdin nagħmluh fl-interess tat-tfal. Fejn hawnhekk qed nużaw it-teknoloġija mhux biss biex noħolqu iżjed opportunitajiet ta' xogħol, imma biex inħallu effett dirett u pożittiv fil-ħajja tan-nies. Intant, il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon semma kif permezz ta' din l-inizjattiva il-Gvern ser ikun qed jagħti ċans għal għajxin aħjar lil bosta tfal fil-waqt li se jkompli jassigura ambjent ta' familja u soċjali. Il-Ministru Falzon aċċenna wkoll li bħalissa f'Malta hawn madwar 450 u 480 tifel u tifla li jinsabu fil-kura alternattiva u għalhekk ħeġġeġ ukoll sabiex koppji Maltin iħarsu lejn adozzjoni lokali. Nħarsu li adozzjonijiet lokali. Nħarsu li tfal Maltin u għawċin li jistgħu mmorru jew qegħdin fostering jew ma jistgħu mmorru mod permanenti f'familja Maltija. Naħseb li dik hija xi ħaġa li għandna naħdmu fuqha bis-serjetà.